Matteo, sal min ikun qed jipprova jonqos fil-weight tiegħu. Huwa daqshekk importanti il-cardio jew forsi it's a bit overrated bħalma tgħidux ma importanti li tagħmel il-cardio jekk inti trid ċertu weight loss. Very good question. Mela, il-cardio huwa importanti imma mhux kif tradizzjonalment jifhmu ħafna nies bħal pereżempju irrid noqgħod fuq it-treadmill jew fuq xi air walker, illi issa jkun tedjanti ħafna ħafna nies. Ħafna minn iġġija jkunu qataw qalbhom qabel ikunu ħajbdew jagħmlu xi ħaġa. U għandek ħafna nies li għandhom xi treadmill spiċċa spalliera d-dar, pereżempju, midendlu l-ħwejjeġ magħha flok ma jużawha u ma ntihomx tort u nifhem għax jekk oġġett ma jogħġbokx. Ma jgħodx għalik. Għandek min jgħidlek dak huwa l-aħjar ħin għalija għax waqt li qed nara t-television, waqt qed nara ħajġija pereżempju, qed nimxi fuq it-treadmill. Great. Issa, il-maġġoranza però ma tantx tot għalihom. Il-cardiovascular exercises jgħidulhom Marika, m'hemmx għalfejn ikunu kif qed ngħidu fuq xi apparat partikolari. Mela jekk jiena l-mod tal-kelma bejn exercise u ieħor, flok ma qbadt il-mobile u qbadt niscroll jew inċempel, sriħajt ftit u mhux ħafna, mela pereżempju ħallejt 30 sekonda minuta bejn exercise u ieħor, qed inżomm il-qalb għaddejja, qed nolli r-rata kemm tħabbat il-qalb u qed nolli anke t-temperatura tal-ġisem, mela dak huwa tip ta' eżerċizzju ta' cardiovascular jgħidu ġifieri cardio exercise illi għan nista' nagħmlu mingħajr ma noqgħod bażikament fuq it-treadmill. Ġifieri, anke l-ħin ta' bej exercise u ieħor diġà huwa tajjeb. Issa, iktar ma jkunu exercises illi qed jużaw muscles differenti tal-ġisem, aktar jiena ħanżomm il-heart rate għolja. Xorta tħabbat eżatt. U eżatt. Mela pereżempju għal mod tal-kelma dawk li jgħidulhom squats, illi dan qisu l-moviment nistgħu anke nagħmlu b'mod sempliċità fejn jiena qed npoġġi u nerġa' nqum, tajjeb sempliċi immens, jiena diġà qed nuża muscles ikbar saqajja mill-bqija tal-ġisem allura. Xorta tolli il-heart rate mhux qed tiġri, mhux qed taqbes, tagħmel affarijiet li tgħid jiena wara 5 minuti għajjejt. Għal-bidu jista' jkun tajjeb wara 5 minuti mhux problema, imma nistgħu mbagħad eżempju noħdu għal livell ieħor illi jiena għamilt squat u malli tlajt, pereżempju tellajt idejja wkoll, mela iktar ma il-ġisem qed jippompja dem għal muscles differenti fl-istess ħin, iktar naturalment jipprova jlaħħaq miegħi. Biex inġib każ esaġerat ħalli dak li jkun anke jifhimni daqsxejn iktar. Meta naraw l-Olympics, tara dawn l-atleti pereżempju f'10 sekondi jiġrulek ġirja minn hawn sem f'10 sekondi biss u jkunu ħajmutu wara. Mela mhux kemm indumu nagħmluh, imma x'qed nagħmlu f'dak il-ħin. U dak l-appell tiegħi. Ma noqogħdux nifissaw illi ma tantx għandi ħin, imma ħansaqsi mistoqsija aħjar. F'dak il-ħin li għandi, kif se nagħmel? Kif ħanutilizzaħ? Dik l-importanti. Aħjar tgħid għamilt kwarta u għamilt kwarta exercises, bat speċi rutina milli tgħid isma' għandi nofsija u bħalma tajt inti bej exercise u ieħor noqgħod nieqaf nipoġġi fuq is-suffa mobile. U ħankun daqsxejn kontroversjali Marika ta' illi jien nażżar dan ngħid aħjar pereżempju kwarta nofsija 4 darbit fil-ġimgħa milli siegħa u nofs xi darba fil-ġimgħa. Għax aħna apparti l-benefiċċji għat-tul ta' żmien. Ikollok ovvjament il-konsistenza u l-pattern. Eżatt, għax għandek min qed mela jien għandi siegħa u nofs, imma jekk dik is-siegħa u nofs nifirduha, nifirxuha matul il-ġimgħa. Ma nistax indaħħalhom siegħa u nofs u jien nargumenta illi inti jekk qed tagħmel eżempju nofs siegħa 3 darbit 4 fil-ġimgħa, in between qed tilħaq tistrieħ, il-ħin mhux qed taraħ twil ħafna, qed tkun iktar motivat għax ma tgħid min jaf meta ħa nispiċċa u tinċekkja l-ħin kollu, s'na nisejdu l-nofsi għattir, għas nara kif taret, ġifieri anke mentalment biex inżommuha normalment aħjar ftit u spiss milli ħafna u rari. Ġifieri important bħalma tgħidilna inti Mattejus illi meta qed nagħmlu l-exercises aħna nħossu illi l-heart rate tagħna taċċellera ħanejdu hekk. Ġifieri hemmhekk inkunu qed ngħidu isma' aħna qed nagħmlu l-exercise kif suppost. Kif ngħidu dejjem jiena u inti Marika, aħna qed nitkellmu b'mod ġenerali għal xi kull poplu, f'każ ta' issues ta' qalb tkellem mal-kardjologu tiegħek. Jew ċertu kondizzjonijiet. Ġifieri mhux qed ngħidu l kulħadd l-aħjar jolli l-heart rate għax hemm anzi importanti joqgħod attent li ma jollix ma dawk huma każijiet speċifiċi. Imma meta aħna qed nippruvaw nonqsu fil-dat tagħna l-importanti li l-exercises li nagħmlu nkunu se nħossuna li jisma'. Eżatt, ma wara dal-exercise qalbi. Fil-fatt, sempliċi ħafna. Biex inkun naf jekk hux intensiv biżejjed, ngħid jiena nista' nżomm konversazzjoni jekk jiena u inti. Infatti darba għedna, inti ma tistax tkun qed tiġri u tagħmel u titkellem ma' ħadd ieħor, qed titkellem inti x'qed tagħmel effort biżejjed. Dik dawra bil-kelb